Merħba, Sinjuri, jina Mario Xwireb, il-programm huwa Ras Imbras. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qegħdin nitkellmu aktar dwar il-Common Foreign and Security Policy tal-Unjoni Ewropea, politika barranija u politika ta' sigurtà u allura marbuta magħha wkoll id-difiża tal-Unjoni Ewropea. U dan huwa żmien partikolari u ma' snin partikolari daw. Miegħi Dr. Alain Cordina li għadu kemm kiseb dottorat mill-Istitut tal-Istudji Ewropej fl-Università ta' Malta propju dwar il-Common Foreign and Security Policy. X'inhi din? Hija kapitlu fit-Trattat tal-Unjoni Ewropea li jirregwardja dispożizzjonijiet ġenerali tal-affarijiet esteri tal-Unjoni Ewropea. Ukoll tipprovdi ta' kif jintlaħħu d-deċiżjonijiet fl-Ewropa dwar attività ta' foreign policy. Ma fl-Unjoni Ewropea bħalissa 27 stat membru kollha bil-Ministru tal-Affarijiet Barranin tagħhom, probabbilment għandhom aħna Malta mhux normali għalina jkollna Ministru għad-Difiża, imma f'pajjiżi oħrajn f'stati oħra jkollhom il-Ministru għad-Difiża. X'jagħmlu daw ġifieri jridu joqogħdu bil-fors għal koordinazzjoni li ssir ċentralment minn Brussell? Le, jekk kien hemm qbil ta' 27 pajjiż, iva, ikunu qegħdin jgħidu aħna naqblu li l-Unjoni Ewropea tista' tirrepreżenta lilna kollha b'vuċi waħda. Fil-verità, kemm tista' titkellem vuċi waħda l-Unjoni Ewropea dwar dawn l-affarijiet? Tista' fejn jaqblu kollha kemm huma dejjem jista' jkun hemm vuċi waħda u li tkun vuċi waħda f'livell tal-Unjoni Ewropea huwa importanti ħafna. Fl-aħħar mill-aħħar l-Unjoni Ewropea waħda mill-akbar ekonomi tad-dinja. Jiġifieri jekk tirrepreżenta l-pajjiżi kollha b'vuċi waħda tagħmel impatt ħafna u importanti. Però hemm interessi differenti, hemm interessi varji, ġifieri tieħu biss l-Ungerija f'dawn l-aħħar sentej kemm anke jekk tħares lejn meta minn kemm ilha li bdiet il-gwerra l-invażjoni Russa fl-Ukrajna, le? Tinduna li l-Ungerija mhux neċessarjament taqbel ma' dak li jkun qiegħed jiġi deċiż. Jew ma taqbilx jew tipprova tieħu l-okkażjoni biex tieħu dak li għandha bżonn. Il-diffikultà tal-kapitlu tal-Common Foreign Security Policy huwa dak illi dejjem irid ikun hemm vot unanimu mill-pajjiżi kollha biex li tkun tista' tieħu azzjoni. Tista' tassjeni, iżda bħall-Ungerija tista' tuża l-vito biex tipprova tieħu dak li trid. Ma għadim situazzjoni allura li l-Unjoni Ewropea ma tistax tittieħed daqshekk bis-serjetà fuq livell internazzjonali, fuq livell globali, għax l-aħħar mill-aħħar jista' jkollok diskussjonijiet għaddejjin, jista' jkollok pajjiżi li ma jaqblux, is-saħħa fejn qiegħda. Is-saħħa qiegħda meta jsib il-qiegħ tal-barmil biex tipprova tieħu pożizzjoni komuni. Dik qiegħda s-saħħa. Titkellem fuq flus, jiġifieri. Fuq flus u fuq il-pożizzjoni komuni li tittieħu. Għax meta tipprova tilħaq pożizzjoni bejn 27 pajjiż dejjem tilħaq the least common denominator bħala pożizzjoni ta' foreign affairs. Dejjem jekk ma jkun hemmx qbil mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fl-Unjoni Ewropea hemm ukoll pajjiżi newtrali, hemm Malta u l-Irlanda. U inti hawnhekk fejn effokajt fuq it-teżi tiegħek tad-dottorat. Ġifieri l-pożizzjoni ta' pajjiżi newtrali, stati membri newtrali bħal Malta u l-Irlanda f'dan il-kuntest kollu. Però kellna l-Finlandja u l-Iżvezja pereżempju li bidlu għal-pożizzjoni tagħhom dwar in-newtralità fl-aħħar sentejn. L-Awstrija wkoll ma jien iffokajt fuq l-Irlanda u Malta. Issa il-Finlandja u l-Iżvezja kienet neutrali m'għaliex, kienet neutrali attiva ħafna, in-neutralità tagħha kienet attiva ħafna u importanti għal kif żviluppat il-Common Foreign Security Policy u l-Common Security and Defence Policy li qiegħda fl-istess kapitlu. Jien nara bħala l-aħħar tarġa importanti li kellhom jagħmlu dawn iż-żewġ pajjiżi biex jinnormalizzaw il-foreign policy tagħhom. Meta ngħid jinnormalizzaw li jneħħu n-newtralità u jiġu normali fis-sens f'kuntest ta' Unjoni Ewropea. Il-Common Foreign Security Policy dejjem hekk żviluppat kull meta jkun hemm sitwazzjoni ta' instabilità internazzjonali fejn il-pajjiżi jibdew jinkwetaw għas-sigurtà tagħhom, sigurtà tanġibbli. Meta l-pajjiżi jibdew jinkwetaw u meta l-Unjoni Ewropea tibda tipprova tiġbed biex ikollha aktar integrazzjoni fis-security u fid-diviża, dejjem ikun hemm step il quddiem. U fil-fatt kull bidla li kien hemm fit-trattat ta' mill-European Political Cooperation ta' 70s sa' trattat tal-Lisbona tal-lum, dejjem kien hemm dak il-pass il quddiem għax kien hemm sitwazzjoni internazzjonali li tiġbed il-pajjiżi. Ma tisseħħlu pass il-qudiem int tal-Iżvezja u tal-Finlandja li ma baqgħux newtrali, fittxew li jissieħbu fin-NATO.
ma jfissirx li pajjiżi oħrajn għandhom jagħmlu hekk, Malta u l-Irlanda, Malta speċjali, għajna nieħdu l-kuntest Malti. Malta m'hawnx diskussjoni li Malta tiseħħ fin-NATO. Issa m'hemmx pressjoni minn x'imkien minn xi. Eżatt, ma il-Finlandja u l-Iżvezja kellhom pressjoni biex isiru, anka ġeografikament fejn huma fl-Ewropa. Minħabba l-pożizzjoni tagħhom ġeografikament. Realizzaw li n-neutralità mhux ħadd ipprovdojlhom is-sigurtà neċessarja u għalhekk iddeċidew li jisibħu man-NATO. Ovvjament ipoġġu lura l-istorja tagħhom ta' neutralità. Pass il-qudiem, meta ngħid pass il-qudiem jiġifieri pass li eventwalment kellu jseħħ bħala membri tal-Unjoni Ewropea. Ejna nagħmlu ċara, ġifieri semmejna n-NATO, però qed insemmu l-Unjoni Ewropea dawn m'għandhomx jaqsmu xejn ma' xulxin, il-politika komuni dwar is-sigurtà tal-Unjoni Ewropea m'għandax taqsam xejn man-NATO, però x'irwol għandhom pajjiżi newtrali bħal Malta u l-Irlanda f'dan il-kuntest kollu jipparteċipaw fil-politika komuni u le? Żgur li jipparteċipaw u jipparteċipaw ukoll b'mod minkejja li huma newtrali? Żgur, jipparteċipaw b'mod attiv. Fir-realtà iżda li kieku l-Awstrija, l-Irlanda u Malta mhumiex pajjiż newtrali ma kien jinbidel xejn mid-deċiżjonijiet li l-EU ħadet rigward l-Ukrajna, eżempju. Il-foreign policy tal-EU qiegħda timxi mal-possibiltajiet li dawn il-pajjiżi newtrali jaħsbu li jistgħu jimplementaw. Ġifieri ma żammew xejn, ma żammewx lura l-Unjoni Ewropea milli tieħu ċertu deċiżjonijiet dak li rajt. Ma żammewx. X'inhu mat-tendenzi li jeżistu fl-Unjoni Ewropea bħalissa dwar dan l-iżvilupp hekk, dwar għandek min qed jipprova jiġbed lura mill-politika komuni? Għandek tliet kategoriji, kif nara jien għandek tliet kategoriji ta' pajjiżi li jippruvaw jiġbdu lura. Għandek dawk il-pajjiżi li huma newtrali, li ma jixtaqux li kien hemm common foreign security policy b'saħħitha li tneħħi il-vot unanimu. Hemm pajjiżi li jippreferu id-difiża tan-NATO u ma jixtuqux li jikkrejaw konflitt fuq id-difiża tal-EU u d-difiża tan-NATO, u hemm pajjiżi oħra żgħar li ma jixtuqux jagħtu l-pajjiżi l-kbar id-dritt li jagħmlu li jridu jew idaħħlu dawn il-pajjiżi żgħar f'xi kuntest xi problema tagħhom tal-pajjiż. Tipprevedi xi bidla fit-trattati biex ċertu deċiżjonijiet futuri jkunu jistgħu jittieħdu pereżempju? Li ma jkunx hemm bżonn l-unanimità f'dal każ? Mhux fil-futur qarib. Il-Common Foreign Security Policy kif inhi tista' timxi bil-blodda li għandha, hemm ħafna options li għadhom qatt ma ntużaw fit-trattat bħal passerelle clause fejn għal ċertu elementi tista' tiddeċiedi b'mod unanimu biex għal ċertu issues tuża l-QMV li hija vot skont is-saħħa tal-pajjiż, skont il-weights tal-popolazzjoni. Hemm ukoll enhanced cooperation. QMV qualified majority voting biex tispjegaw daqsxejn insomma. Hemm ukoll il-passerelle clause, hemm ukoll il-enhanced cooperation fejn int qiegħed tivvota b'mod unanimu li ċertu pajjiżi jaħdmu għalik ma' xulxin għas-sigurtà tiegħek li wkoll imma jrid jittieħed vot unanimu. Biex hemm ċertu għodda li s'issa għadhom qatt ma ntużew. L-Unjoni Ewropea mhux qiegħda f'vakum. U hemm l-Istati Uniti, pereżempju, l-Istati Uniti li eventwalment f'Novembru għandhom l-elezzjoni presidenzjali, jekk Trump jerbaħ l-elezzjoni diġà qed jgħid isma' aħna n-NATO kien diġà għamilha 4 snin ilu, ma issa qed jerġa' jitkellem qed jgħid isma' n-NATO mhux se nibqgħu niffinanzjawha daqs kemm niffinanzjawha, l-Ewropej jridu jaraw se jagħmlu, jibdew jieħdu ħsieb id-difiża tagħhom, mhux se nqogħdu nitlu aħna għalihom. Dan ipoġġi iktar responsabilità fuq l-Unjoni Ewropea? Eżatt, iva. Fil-fatt, meta Trump kien għall-ewwel darba bida jgħid li aktar jitkellem aktar responsabilità mill-pajjiżi tan-NATO li huma fl-Ewropa, tara il-Presidenza Ġermaniża u l-Franċiża jgħidu li importanti li jinsaħħu il-Common Foreign Security Policy biex ma nkunux dependenti fuq in-NATO u fuq l-Istati Uniti. Ġifieri għandek politiċi Ewropej li qed jirraġunaw b'dan il-mod ukoll? Għandek ħafna. U fejn jistgħu jieħdu għall-Unjoni Ewropea f'dal każ? Jistgħu jimbuttaw ma l-istituzzjoni jistgħu jimbuttaw biex dejjem ikun hemm tibdil fit-trattati bħalma kien hemm wara l-konvenzjoni li kien hemm għall-futur tal-Unjoni Ewropea. Jistgħu jieħdu wkoll biex ikoll armata pereżempju? Iva, possibbli jekk jiftħuha f'dak ir-rigward. Ovvjament kien hemm 13 stat membru tal-Unjoni Ewropea qal li m'hemmx għalfejn tinfetaħ it-trattat għax nistgħu nużaw l-għodda li ġa hemm. Iżda hemm dawk ukoll li qalu l-importanti tinfetaħ it-trattat biex ikollna diskussjoni ta' xemm
bżonn u x'memx għad-difiża u s-sigurtà. Skont it-trattati preżenti bħalissa, Malta mhijiex membru tan-NATO, Malta hija neutrali. Jekk jiġri xi ħaġa fil-każ ta' Malta, min jidħol għal Malta? Hemm artiklu fit-trattat li jista' jgħid illi f'każ ta' attakk il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jistgħu jassistu dak il-pajjiż. Jistgħu il-kelma? Jistgħu. Mhix tassattiva? Jistgħu, le mhux tassattiva. Jistgħu jassistu bil-mod possibbli skont il-karattru tad-difiża tagħhom. U eżattament dak il-kwalifika tal-karattru kienet daħlet mill-Irlanda fil-Maastricht Treaty biex iżomm in-newtralità tagħha. U x'moviment hemm f'pajjiżi bħall-Irlanda u l-Awstrija biex jew jibqgħu neutrali jew inkella joħorġu minn din in-newtralità? Dejjem kien hemm żewġ fazzjonijiet. Malta m'għandniex. F'kull pajjiż. L-Irlanda. Jew ma jidirx. L-Irlanda hemm is-sistema politika tal-Irlanda hija differenti kemm tal-Awstrija, iżda dejjem kien hemm fazzjonijiet li jiddiskutu u jiddibattitu u x'hemm bżonn ta' li jinnormalizzaw il-foreign policy tagħhom. Kif qed jivolvi l-kunċett tan-newtralità f'dawn il-pajjiżi, pereżempju fil-kuntest ta' dak li qed jiġri, fil-kuntest tal-gwerra fl-Ukrajna, anke f'Gaza sa ċertu punt. Xkullan nismaw il-kelma neutralità attiva, x'inhi? Mhijiex kodifikata fil-liġi neutralità attiva, iżda li tfisser hija fejn pajjiż neutrali ma joqgħodx bidu fidu ma jagħmel xejn, iżda fejn jista' għandu bżonn jieħu pożizzjonijiet joħodhom. Issa billi mhix kodifikata fil-liġi hemm linja sottila ħafna bejn neutralità attiva u mhux neutrali. Ġifieri hemm limitazzjonijiet ta' mhux neutrali pereżempju bħal pajjiżi bħal Franza, li l-pożizzjonijiet li jieħdu ma ċari fil-kuntest tal-gwerra. Eżatt. Issa billi mhux kodifikata fil-liġi, hux tikklassifika bħala neutralità attiva jew le, jiddependi mill-pajjiż suġġett tal-konflitt. Mhux il-pajjiż neutrali x'jaħseb li qed jagħmel. Ma pereżempju jekk il-pajjiż neutrali jiddeċiedi li jagħti l-għajnuna lil-naħa waħda tal-konflitt. Dik neutralità attiva jew le? Again, linja sottila ħafna, skont l-għajnuna x'inhi, jekk għajnuna finanzjarja, jekk għajnuna ta' saħħa, iżda l-importanti kif tiġi interpretata mill-pajjiż suġġett tal-konflitt. Eżempju, kif f'dal każ tal-Ukrajna, kif tiġi interpretata mir-Russja, l-importanti. Mistoqsija tal-aħħar, nafu li sa ftit ta' snin ilu ir-Renju Unit kien parti mill-Unjoni Ewropea. Ir-Renju Unit bi Brexit ħareġ mill-Unjoni Ewropea. Ir-Renju Unit minn dejjem kellu ċertu saħħa fuq livell internazzjonali li naqsitlu tul is-snin anke l-armata tiegħu u n-Navy tiegħu li naqset. Però llum il-ġurnata jkollok tħares lejn ir-Renju Unit li għandu dik l-istorja kollha warajh, l-Unjoni Ewropea li qed tibni bil-mod din il-politika barranija tagħha u l-politika ta' sigurtà tagħha fuq livell internazzjonali, minnu l-iktar b'saħħtu minnhom? Bħala difiża? Bħala politika ta' sigurtà, bħala politika barranija. Min jisimgħu l-iktar? Mistoqsija interessanti. L-Unjoni Ewropea għandha waħda mill-akbar ekonomiji tad-dinja, jiġifieri għandha sej, ħafna importanti. Iżda ma tistax tibbekkja din il-pożizzjoni b'mod aktar tangibbli. L-għodda li għandha l-Unjoni Ewropea biex timplementa l-foreign policy tagħha mhumiex daqshekk flessibbli bħal dawk tar-Renju Unit. Ir-Renju Unit m'hemmx għalfejn 27 pajjiż biex jiddeċiedu kif u x'ħajamlu f'każ ta' kriżi. U dak huwa d-dewmien. U d-dewmien mingħajr ma jkollok flessibilità dejjem tpoġġik lura milli tidher kredibbli l-affarijiet li hemm bżonn. Dr. Allan Corrina, grazzi ħafna ta' kolbija il-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi tal-li segwejtuna.